Fil-Berġu ta' Kastilja kif kienet jirreaġixxi għar-rapport finali brabta mal-inkjesta Sofija, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar 5 inizjattivi immedjati li l-Gvern beda jaħdem fuqhom biex ikompli jirriforma s-settur tal-kostruzzjoni. Dan biex bekk il-Gvern ikompli jassumi rwol li jimplementa bis-serjetà. L-ewwel inizjattiva li ħabbar il-Prim Ministru tassigura li tagħti vuċi u leħen akbar liċ-ċittadin, dan permezz ta' sistemi li jagħtu aċċess aħjar u aktar b'saħħtu biex iċ-ċittadin ikun jista' jagħmel l-argumenti tiegħu meta jħoss li n-nuqqas ta' osservanza ta' regolamenti ikunu qed ipoġġuh f'inċertezza jew b'mod li jħossu insigur f'daru. Għalhekk se naraw illi tkun ipprovduta assistenza professjonali mingħajr ħlas kemm bl-għajnuna ta' avukati kif ukoll bl-assistenza ta' periti tekniċi li se jkunu qegħdin jaqgħu taħt ir-responsabbiltà tal-Ministeru għall-Ġustizzja u r-riforma fis-settur tal-kostruzzjoni li se jkunu jservu ta' punt ta' referenza u vuċi għaċ-ċittadini li jħossuhom żgħar quddiem l-isfidi u d-diffikultajiet illi jġib miegħu ċertu żvilupp. Hawn il-Prim Ministru tenna wkoll se jitkellem mal-Uffiċċju tal-Ombudsman biex il-Kummissarju għall-Ambjent u l-Ippjanar il-Perit Alan Saliba ikollu r-remit tiegħu estis ukoll għall-kostruzzjoni. It-tieni inizjattiva tirrigwarda l-infurzar u tinvolvi taqsima ċentralizzata li tissorvelja l-infurzar kollu fis-settur tal-kostruzzjoni. Pari passu biex jissaħħaħ l-infurzar se tinħoloq helpline purament iffukata fuq is-settur tal-kostruzzjoni. It-tielet inizjattiva. Sas-sajf dak li huwa l-kapitolu 424 sal-lum il-ġurnata tal-liġijiet ta' Malta jiġifieri l-liġi li tirregola l-qasam tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol se tinbidel b'liġi ġdida. Il-proċess ilu li beda diġà numru ta' xhur, il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika sar ukoll, issa jeħtieġ li tidħol fis-seħħ din il-liġi l-ġdida. Fir-raba' inizjattiva li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela ġie spjegat li se tkun qed titneħħa kull distinzjoni bejn binja li standalone u dawk li mhumiex. Hawn il-Prim Ministru sostna li x-xogħol f'dan ir-rigward diġà beda u bekk fil-ġimgħat li ġejjin din id-distinzjoni tkun tneħħi tal-kollox. L-aħħar inizjattiva titratta s-sejbiet tal-inkjesta partikolarment dawk brabta mal-proċess tal-allokazzjoni tal-art. Se jkun qiegħed isir audit tal-proċessi ta' allokazzjoni biex naġġornaw kull fejn ikun meħtieġ. Dawn huma 5 azzjonijiet immedjati li se jkunu qed jitwettqu bi priorità, azzjonijiet li jibnu jew jikkumplimentaw ir-rakkomandazzjonijiet illi saru fir-rapport. U huwa ċar illi s-settur tal-kostruzzjoni huwa settur li bil-fors irid jolli l-istandards tiegħu għal dak li ġustament iċ-ċittadini jippretendu fil-ġurnata tal-lum.